Il-ġuri ta' Etienne Bartolo akkużat bil-qtil ta' Rodri Grek f'Birkirkara 3 snin ilu li kellu jibda jinstema' tlieta u dim l-imħallef Consuelo Xerri Herrera ġi xolt b'mod temporanju wara 3 ġurati ġew eżentati. Wieħed minnhom ġie eżentat minħabba kundizzjoni ta' saħħa, it-tnejn l-oħra li huma nisa ġew eżentati skont il-liġi. Il-ġuri issa mistenni jibda l-erba' fejn se jerġa' jsir il-proċess tal-għażla tal-ġurati. Dan il-każ kien ġie pospost tal darba darbtejn f'Settembru li għadda minħabba teknikalità fil-liġi u talba mill-parti ċivili. Dan il-każ huwa eku ta' każ ikraħ li seħħ 3 snin ilu meta Rodri Grek kien instab mal-art f'Birkirkara fid-29 ta' Marzu fl-2017 u għamiet jumejn wara fl-isptar Mater Dei kawża ta' ġrieħi li sofra b'daqqiet ta' arma. Lura fl-2017 ir-raġel ta' 38 sena minn Birkirkara akkużat biqtil ta' Grek għalli huwa taħ bis-sikkina biex jiddefendi lilu nnifsu. Il-vittma beda jgħid ripetitament il-kelma vojt ftit qabel ma miet, referenza għall-laqam tal-akkużat. Il-ġuri jorbot ma dik li tidher li kienet biċċa negozju fi droga li marret ħażin u li waslet biex Grek jitlef ħajtu kawża ta' din l-aggressjoni. Iċ-Ċajna, kif kien magħruf il-vittma, kien miet fit-taqsima l-kura intensiva tal-isptar Mater Dei kaġuni tal-ġrieħi serji li qala f'sidru fiċin qalbu. Min barra dwar l-omiċidju Bartolo tiġi akkużat li kellu fil-pussess tiegħu arma bil-ponta mingħajr liċenzja. Għall-akkużat qegħdin jidhru l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo fil-waqt l-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija qegħdin jidhru bħala parti ċivili għan-nom tal-vittma. L-avukat Kevin Valletta u Marija Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali huma l-prosekuturi f'dan il-ġuri.